tixtorri fil-osfi poet biex mistoqsija li l-om saqsejt x'inhi l-imħabba kbira ta' żgħażagħ din it-tweġiba f'qalbi ħassejt l-imħabbi baċċhom bessok isem ħaġa l-qalbek tmiss u li jsejħula kiss l-imħabbi versa ħelwa tsokkom li mbutaw xiftejn waqt li jingħalqu l-għajnejn u waqt il-qalbi tambar bil-ħerqa u tħoss il-vini jikwu bin-nar sew jekk tingħata ċar jew bis-serqa fin-nofs tal-lejla fl-leqel tan-nar. Mort sibt il-freaks, Hells Angels u l-hippies u l-mistoqsija li l-om tennejt l-istess tweġiba dejjem ħadd minnhom u mbagħad fi kliem dawn kollha jinġejt l-imħabbi baċċhom bessok isem ħaġa li l-qalbek tmiss li jsejħula kiss imħabbi versa ħelwa tsokkom li mbutaw xiftejn waqt li jingħalqu l-għajnejn u waqt il-qalbi tambar bil-ħerqa u tħoss il-vini jikwu bin-nar sew jekk tingħata ċar jew bis-serqa fin-nofs tal-lejla fl-leqel tan-nar. L-imħabbi baċċhom bessok isem ħaġa li l-qalbek tmiss u li jsejħula kiss l-imħabbi versa ħelwa tsokkom li mbutaw xiftejn waqt li jingħalqu l-għajnejn kemm it-Taljani u kemm l-Ispanjoli il-Ġermaniżi, Ingliżi u Maltin saqsejthom kollha x'jifhmu fl-imħabba u t-tweġiba tagħhom id-dik. L-imħabbi baċċhom